Il-Partit Nazzjonalista ilu illi kien ħareġ favur id-dritt tal-vot ta' żgħażagħ għal 16 sena kien hemm ukoll David Aġus illum wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista fl-2003 kif ukoll il-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali tal-elezzjoni ġenerali li għaddiet ukoll kien propona l-vot ta' żgħażagħ ta' 16 sena. Issa jidher li kulħadd qiegħed on board kemm il-Gvern kif ukoll l-Oppożizzjoni kont nemmen fil-vot ta' żgħażagħ ta' 16 sena xi żgħażagħ ta' 16 sena llum jista' jkun għandu ħafna obbligu anke ħafna drittijiet u allura għaliex ma jkollux ukoll id-dritt li jipparteċipa b'mod attiv fid-deċiżjonijiet li jittieħdu fil-lokalità. L-oppożizzjoni qiegħda tendorsja, anzi qiegħda wkoll rappreżentata f'dan il-bord biex anke aħna wkoll nkunu nistgħu nresqu l-idejat tagħna l-proposti tagħna. Il-vot ta' 16 huwa importanti, speċjalment fuq livell ta' kunsilli lokali għax jagħti liż-żgħażagħ iżjed appartenenza lejn il-komunitajiet li qed jgħixu fihom. Minn din id-diskussjoni qegħdin joħorġu issues oħrajn bħal huwa jekk għandhomx ikollhom dritt għall-liċenzja tas-sewqan ta' 16 sena wkoll jekk għandhomx ikollhom dritt li jistgħu jiffirmaw kuntratti. Ta' 16-17 sena issa se jibda jkollhom minn hawn ftit żmien ieħor l-opportunità li jagħtu direzzjoni lill-komunitajiet tagħhom. Però aktar minn hekk naħseb hija wkoll qatt ta' fiduċja fiż-żgħażagħ, qatt ta' fiduċja li aħna nistgħu ngħidu li sa b'mod konkret nemmnu fiż-żgħażagħ